Aħna morna hemmhekk biex nieħdu pjaċir u nagħtu pjaċir lin-nies u f'daqqa waħda ssib ruħek f'esperjenza li ħadd minna ma kellu esperjenza tagħha. Dan kien is-sentiment ewlieni tal-mużiċisti li jiffurmaw il-band lokali Damaged and Co Band li insertat kienet f'Tel Aviv, Iżrael, meta seħħ l-assalt mill-militanti tal-Ħamas fis-7 Ottubru li għadda. Assalt li mmotiva gwerra qalila bejn iż-żewġ naħat u diġà ħalliet eluf ta' persuni mejta jew midruba. Mal-mikrofonu ta' One News iddeskrivew l-esperjenza fir-reġjun anke jekk kienu kilometri l-bogħod minn fejn seħħ l-attakk. L-esperjenza mhix waħda sabiħa li tkun f'pajjiż li f'daqqa waħda jiġi attakkat. U għalina mhix xi esperjenza li tgħaddi minnha. Allura mingħajr paniku ta' xejn pruvajna nsibu kemm jista' jkun flights lejn Malta. Il-problema kienet li fil-waqt li l-airport baqa' jaħdem imma l-airlines ma bdewx itiru lejn Malta. Fil-waqt li Muscat spjega kif il-band kienet qed toqgħod kilometri l-bogħod minn fejn seħħ l-assalt, xorta setgħu jisimgħu l-ħsejjes tal-gwerra. Aħna konna fiċ-ċentru ta' Tel Aviv, viċin ħafna tal-Ambaxxata ta' Malta. L-iktar qrib li ġejna aħna kienet il-ħoss tal-rockets jaħbtu mal-Iron Dome. Spjega wkoll x'kien ifisser malli ddoqq is-sirena u x'kien isir. Bażikament li konna nagħmlu meta ddoqq is-sirena ifisser li r-rockets ikunu ġejjin qrib lejn Tel Aviv, kien hemm post sikur fejn konna ninaqgħu bejn żewġ bibien tal-ħadid, blast doors, u noqogħdu hemm għal 3 minuti jew 5 minuti sakemm jgħaddi l-attakk. Aktar dettalji dwar l-esperjenza ta' din il-band lokali flimkien ma' mużika li produċew huma stess tista' tinstema' l-ħamis filgħaxija fit-8:30 ta' filgħaxija waqt il-programm Rock Moods li jixxandar fuq One Radio.